Se nitkellmu dwar it-terminu agnostiku. Il-kelma agnostiku tfisser stqarrija ta' xi ħadd li jgħid li ma jafx. Pereżempju, jiena nista' ngħid li jiena agnostiku dwar l-inġinerija. Imma biex niżlu iktar fil-fond, ħafna drabi il-kelma agnostiku tintuża biex wieħed jistqar li ma jistax ikun jaf. U ħafna drabi tintuża fuq punti reliġjużi. Pereżempju, xi ħadd jista' jgħid li huwa agnostiku dwar Alla. Jiġifieri qed jistqar illi ma jistax ikun jaf, ngħidu aħna, Alla jeżistix jew le. Jew ma jistax ikun jaf Alla jirrevela x'ruħu jew jintervjenix jew jitkellimx jew le. Mela agnostiku tintuża ħafna drabi f'dan is-sens. Irrid ngħid ukoll li l-kelma agnostiku bdiet tintuża f'dan is-sens minn ftit ilu. Ġifieri minn mit-tieni parti tas-seklu 19, ġifieri mhix kelma li hija antika ħafna f'dan is-sens. Importanti ħafna li hawnhekk ngħidu xi ħaġa dwar id-diffikultajiet u d-dubju. Mela, ħafna drabi min huwa agnostiku jistqar illi għandu ħafna dubji dwar ngħidu aħna l-fidi u tant għandu dubji illi hu ma jistax jemmen. Mela hu ma jgħidx li ma jemminx u laqqas jgħid li jemmen. Qisu biex ngħidlek ikun x'imkien fin-nofs. Qisu biex ngħidlek bejn it-twemmin u n-nuqqas ta' twemmin. Importanti ħafna illi naraw id-differenza bejn dubju u diffikultà. Din hija differenza li juża il-kardinal illum qaddis, proklamat qaddis John Henry Newman. Kellu slogan 1000 diffikultà ma jagħmlux dubju wieħed. U qed ngħidana jien anki b'sens ta' risposta pastorali. Il-kol kemm aħna għandna diffikultajiet naħseb dwar pereżempju il-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Meta ngħid diffikultà hawnhekk x'irid infisser? Irid infisser nistgħu nitkellmu ħafna dwarha di, però ma nistgħux nispjegawha. Nistgħu ngħidu li għandna diffikultà pereżempju dwar il-fatt li Alla huwa Trinità, jew li l-iben tal-Alla sar bniedem. F'kull ċirkostanza qed ngħidu illi ma nistgħux nispjegaw kif Alla huwa Trinità. Naturalment dan ma jfissirx li ma nistgħux ngħidu u mhux biss ngħid li Alla huwa Trinità, imma nista' ngħid ħafna affarijiet, nista' nikteb ktieb, nista' nirrifletti fit-tul dwar il-fatt li Alla huwa Trinità u ħafna qaddisin. Pereżempju Girgor ta' Nazzjanzu, Girgor ta' Nissa, Basilju, Wistin, tkellmu fit-tul dwar il-fatt li Alla huwa Trinità, però tibqa' diffikultà fis-sens li l-intellett tagħna ma jifhimx, ma jaħkimx il-fatt li Alla huwa Trinità bħal pereżempju ma nista' nifhem illi siġġu qudiemi huwa siġġu jew siġġu taħti huwa siġġu, dina naħkimha, nifhimha. Mod li ma nistax nifhem jew naħkem l-oħra. Mela, aħna għandna ħafna diffikultajiet, però id-diffikultajiet kollha li jista' jkollna ma jagħmlux dubju wieħed. X'rid jgħid il-Kardinal Newman? Rid jgħid illi id-dubju ħafna drabi ma jiġix mill-intellett imma jiġi mir-rieda. Għandi bżonn jiena qatt ta' rieda jew aħjar qatt ta' fiduċja u qatt ta' mħabba imqanqla mill-grazzja t'Alla biex jiena nistqar li Alla huwa Trinità, nistqar illi Ġesu huwa realment preżenti fl-Ewkaristija. U din hija differenza bejn diffikultà u dubju. Jiġifieri biex niġbor kollox, bniedem li huwa agnostiku, naturalment ħafna drabi huwa bniedem intelligenti, bniedem li jkun ħaseb fit-tul dwar il-fidi, bniedem li mhux neċessarjament ikun ċaħat il-fidi, imma jista' jkun bniedem ukoll illi għal xi raġuni jew oħra ma jkunx għamel din il-qabża ta' fiduċja u ta' mħabba imqanqla mill-grazzja li l-fidi titlob. U fil-fatt forsi nagħlaq billi ngħid li l-fidi hija ċertezza. Minkejja d-diffikultajiet, il-fidi hija ċertezza u għalhekk diversi minn ħutna mietu martri għax kienu ċerti. Ma jfissirx li ma kellhomx diffikultajiet bħalma jkollna il-kol kemm aħna, imma għandhom din iċ-ċertezza
li ġejja mill-grazzja li huma laqgħu u ħadmu f'ħajjithom għaliex il-fidi hija wkoll xogħol fuq in-nifsi biex huma jistqarru u fil-fatt stqarru lil Alla sa mewthom. Mela allura il-mixja tal-fidi hija mixja għal b'ħafna diffikultajiet nirrikonoxxu li l-intellett tagħna ma jasalx, però mixja illi aħna nippruvaw nartikolaw dak li nistgħu dwar il-fidi imqanqlin mill-fiduċja u mill-imħabba illi jagħtina il-mulej Alla u li aħna rridu nroddulu.